finsajru huta tajba fil-microwave 4 minuti, 5 liktar, kullesta. Minar man ħamġu, minar man naqlu, xej. Jina unek kandi. Awrata, ibbonjata, minar xok, xej, xej, minar xok. Għandi toma, wahda, nqattaħħa biċċi żgħar. Ftit bżar u mew, ftit nanieħ, naqtaħ biċċi żgħar. Ftit żejt taż-żebbuġa extra vergine mal-ħut. U grok imbit abjad. Nippakkjawha mistreċċenzi. U nsajruha fil-microwave. 4-5 minuti. Għaw tidħodu attenti, senu riko, illa liġda jitlajek. Għara ma taqbdux idejkom u tipruvaw t-neħuħ għax jitla l-istim u jahraq il-kom idejkom. Għabdu furketta u remblu ma l-furketta. Għannu riko. Mela, mela, impoġu fil-microwave. Intuħ 4 minuti 5. Ikun lest. Jekk taraw sewwa, tkun telat, taraw kif telat, telat forma ta' kopla, għodu attenti, nabduha bil-plat, għaw bċarrunta. Taraw kif telat, noqogħdu attenti, inkebbuha malli niftħuha l-istim imur. Ħut qiegħda tfuħ ħafna, ħafna. Hawnhekk jien għamilt il-ħaxix. Għamilt għandi arabali, brokkoli, ġidra, pastarda u anke l-umija. Nitfa' ftit. Meraq fuqha. Biex dejjem tkun moist. Ħanajdilkom, issa jgħux fil-ħodu għal fil-ħaxija. Ħaddel ħaxix forsi. Però il-ħuda tant issir malajr. Mhux tan issir malajr la jkollok intejjem. Laj kollok taċnijiet u boro, dak istreċċenzi li tibżawx minnu, ebba nafsa li x-tibżaw minnu l-istreċċenzi. Jgħidu dak mux tajja biex n-saxru, għan anki fil-forn nitfawji. U jkollok diħu ta' bajda, tista' tagħmel mazzola, tista' tagħmel li trid. Il-microwave isajjar kollox. Madri, hawnhekk għandek nisbaħ dish. Għandek nisbaħ dish ta' ħuta steamed kif suppost il-ħuta, hekk għandha tkun steamed u ikollna oġġett sabiħ.